Tashit wachewa Bethlehem Fkes hagbira farniftu Dahletom wildet ibn Al bilbeyem li sahnu Diklom f'ajra Maria u Ġesu dik it-tarbija. Fl-isem tal-Missjoni tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tagħna u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum il-Knisja tkun tiċċelebra l-isem imqaddes ta' Ġesu. Fil-jum tal-ċirkonċiżjoni, il-mulej ġemoti l-isem ta' Ġesu li jfisser Alla jsalva. U d-devozzjoni lejn l-isem imqaddes ta' Ġesu kibret fis-seklu 15 minn San Bernardin ta' Siena u anke minn San Ġwan Capestrano li kienu jużaw il-monogramma ta' Ġesu IHS. U dawn meta kienu jmorru jippritkaw kienu dejjem jużaw dina ġbija IHS. Aħna nqiegħu l-isem imqaddes ta' Ġesu mhux biss għax huwa l-isem tas-Salvatur tagħna, imma għax hija talba qawwija fiha nfisha. Għalhekk hu jew narfu ħtijiet biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteeri qaddisa. Nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra lil Alla. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna jwassalna għall-ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudies Jab Suffraġġju tal-Mejtin Nazzarenu u Mirjam Buħaġa. U Alla meta jkun iksar bniedem mill-Verġni Mħazza Marija, rittu jkun bniedem ġdid li ma ġiex taħt il-kundanna tal-ħnub, mod jgħallimna bil-korna minn qabel. Għamil li ħilsu t-ġista l-bniedem minn qalil, aħna li ħadna sehem f'dan l-ħolqien ġdid li der fibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix li salva flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, jekk tafu li Alla huwa ġust, tafu wkoll li dak kollha li l-emil tagħhom huwa ġust huma imnisla minnu. Araw bliema għoża ħabna l-missier, nistgħu nissejħu u li Alla u bekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżiż, issa aħna u li Alla, imma se nkunu l-qudiem mhuwiex irrevelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih jissaffa bħalma safi huwa Kristu. Kull min jagħmel id-dnub jikser ukoll il-liġi għax id-dnub huwa l-ksur tal-liġi. U intom tafu li Ġesu der biex ineħħi id-dnubiet u li ma hemm ebna d-dnub fih. Kull min jammar fih ma jidnibx, iżda kull min jidneb lil Ġesu la raħ u lanqas għarfu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali mnajdu fl-imkien. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa il-lemenija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu ngħidu fl-imkien. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna.
għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu, ngħidu flimkien. Narat is-salvazzjoni tal-Alla tagħna. Għannu lil mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-daq ta' trombetti, għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan, ngħidu flimkien. L-art kollha rat is-salvazzjoni tal-Alla tagħna. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Il-Verb sar bniedem u għammar fostna lil dawk li laqgħuh tawhom is-seta li jsiru ulied Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġwanni ra li Ġesu risa lejhu qal: Araw il-ħaruf tal-Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Dan hu li għalih qedtilkom warajja ġej bniedem li huwa aqwa minni għax kien qabli. Anqas jiena stess ma kont nafu, imma jiena għalhekk ġejt nagħmmed bl-ilma biex huwa jkun imarraf lill-Iżrael. U Ġwanni xeta lih qal: Jiena rajt l-Ispirtu niżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bilħaq jiena ma kontx nafu, imma dak li batni nagħmmed bl-ilma u stess qalli fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod, dak hu li jagħmmed bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu b'għajnejja u għalhekk xedt. Dan hu l-iben ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Bil-qeda nagħmlu ħsieb qasir. Eżis huwa Ġwanni l-Battista biss fl-Evanġelju li jsejjaħ lil Ġesu bit-titlu il-ħaruf ta' Alla. Issa dan it-titlu jfisser eżis li fir-rakkont tal-passjoni u anke l-mewt ta' Ġesu, meta Ġesu il-ħaruf tal-Alla jiġi sagrifikat bla ebda għadma minn ġismu ma titkisser, dan id-dem tiegħu ksibna is-salvazzjoni tagħna. U allura tassew kif kien ħabbar Eżajja l-profeta, x'qal il-profeta Eżajja? Qal Ġesu għal-ħaruf bla ħtija li ġemeħu tal-qatla biex bekk jinħafer il-kont tad-dejn tad-dnub tagħna. U hawnhekk naraw li Ġesu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, kif jgħidilna San Pawl fl-ittra lill-Filippin. U allura meta Ġesu għamel daqshekk għalina, kif nistgħu nibqgħu l-istess quddiem l-imħabba kbira ta' Ġesu? Supposti li l-imħabba kbira li għandna lejn Ġesu tikbar iktar meta nafu Ġesu x'għamel għalina. U allura din hija t-talba li ngħidu l-Ġesu: Mulej Ġesu, inti fdejtna b'demmek, nadurawk u nberkuk. Bil-wieqfa. Li bin il-waħdini tal-missier ġej fid-dinja sabiex jurina l-imħabba li Alla għandu għalina. Nitolbuh biex aħna nemnu f'din l-imħabba u ngħixuha fil-waqt li ngħidu: ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek mulej, ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek. Biex l-imam din kollha jgħixu fid-dinjetà ta' wliedek u biex il-katekumenu li qed iħejji ruħu għall-mamudija jikber fl-arfin tal-verità li jurina Kristu. Nitolbu: ħeġġiġna bl-imħabba tiegħek. Biex tidbiet mid-dinja il-biża tal-gwerra u li l-ġnus kollha jgħixu fis-sigurtà u l-paċi. Nitolbu biex tbierek lill-artna f'temp tajjeb ħalli l-art tatina il-frott tagħha. Nitolbu biex aħna nissaħħu fil-fema tagħna li matul din is-sena nitbedu mid-dnub
u ngħixu fid-dawl ta' ibnek nitolbu. Issa fl-aħħar għandna talba għal-Ruħ il-Papa Benedittu 16. Tistgħu tgħidu f'qalbkom. O Missirraj Etern, għad widin għat-talbit tal-poplu tiegħek għal-qaddej tiegħek Benedittu li mexxa lill-Knisja bl-imħabba. Fil-ħina tiegħek lilu u lill-merħla li inti kont fdajtlu, wassalhom għal premju li wiegħed lill-qaddejja fidili tiegħek. Għamel li huwa fedelment amministra l-misteri tal-maħfra u tal-imħabba tiegħek fuq dil-art jitenna miegħek għal dejjem fis-sema. Fl-erf u l-imħabba tiegħek inti għamilt minn dan il-qaddej tiegħek għallim tal-Knisja kollha tiegħek u wetta l-ħidma ta' Kristu fuq l-art. Ħajjilqgħu ibnek fil-glorja ta' dejjem. Ħalli dan il-qaddej tiegħek li inti ħtart bħala qassis il-kbir tal-merħla tiegħek jingħat issa fost il-qassisin fil-ħajja tas-saltna tiegħek. Għati l-qaddej tiegħek il-premju tal-għena ta' dejjem u fil-ħnina tiegħek iksbilna id-don tal-ħajja u l-imħabba tiegħek. Lil dan il-qaddej tiegħek b'fidi u tama nafdaw fil-ħnina tiegħek fil-familja tal-bnedmin li kien strument tal-paċi u l-imħabba tiegħek. Ħajjitenna issa f'dawk għad-doni għal dejjem mal-qaddisin tiegħek. Amen. Bil-misteru ta' dan il-mawlid ikollna sem fil-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbielek il-ġmolejana tal-ħotin kollu, għax it-tibitek rajtna l-bita li nafulek, frotta d-dinja u xogħol il-bniedem, minn Israelina x-xogħol tal-Ruħ. Birek għal-qaħdej. Il-qana molejana tagħna, użu min ma' qudiemek, u għamli noġbor dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofruk. Naddafni ma' neżoliti, widluk tiegħi naħħili. Itolbu ħuti li dan is-sakrifiċċju tirjutata ikun joġob f'din l-Alla il-missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bjahom jisbu dawn l-misteri għall-Knisja tas-sema dak li nisqallu fidi minn qalbna bi Kristu Sina. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qulubna l-fuq. Niżgħu ħajr bil-mulejja tagħna. Sewwa b'xieraq tas-sema li jisra l-Knisja li tista' kollox. Tajjeb raġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikunu jirnulek ħajr bi Kristu Sina. Lilu għalkemm ħarabha ma nistgħux narawh. Rajnek fostna bħala bniedem fil-misteru għal-Knisja l-Inkarnazzjoni. U għal-mister minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fiż-żmien biex bih il-nifsi għal jwaqqaf u ma jġarraf il-ġeddet li jistaħħar ħolli kollu li reġġana lura li triq għal-telfin
Addis tas-servit mulej id-dilajn ta' kortosija. Addis għalet li torbu dan l-offerti bil-banka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina id-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata l-xulrani ħibati bħal ħobs, rabbi l-ħajja, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klama ħal-kalċi, li ġrad bil-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal. Ħudu biex xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi tal-emmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħħa tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru ta' fidi nixneħu fl-arbiti, nixneħu fl-arbiti, nixneħu fl-arbiti, fil-benefatturi tagħna u f'dawk li rbeħ li m'għandhomx li jitlu f'għalihom. Daħħalhom qudiemek fid-dar tas-sema tiegħek, ħenna lina l-koll li tollu. Għati lilna wkoll il-birt tal-ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġi Mqazzam Alla Marija, ma' San Ġużepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, ma' l-Apostoli, ma' s-Saċerdot San Ġorġ ma' l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-Riberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsellħu Ġesu Kristu tibna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' tollu flimkien mal-Ispiritu Sant kull ġid u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għalilna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu mit-talba tal-missieri.
O Gesù helwa tarbija heja twile ġewa fija Gesù tfajjel frott li mħabba twilet falbi mijie jitrabba O Gesù helwa tarbija heja twile ġewa fija Gesù tfajjel frott li mħabba twilet falbi mijie jitrabba Oreħelu tal-imħabba il-qalb tijaj bihik tixxabba Eja o Alla feddej tijaj jisrif qalbi jotmi jaj O Gesù helwa tarbija eja twile ġewa fija Gesù tfajjel frott li mħabba twilet f'qalbi mijie jitrabba
kem jintħelu ġesu tijaj, kem nishtiq inħadlek mijaj, ħarstek ħelwa tihdi bdija, li l-qalb tijaj bferħ timlija. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twilet ġewwa fija, Ġesu tfajjel frott li mħabba twilet f'qalbi mijaj trabba. All